Ma 62.000 familja f'pajizna mil ġemali li ġeja se jirċifu l-ħlasijiet rispettivi ta' Children's Allowance bil-beneficju mtejeb din is sena fil imkien ma supplementari li b'kollor sejlaħ u s-somma ta' madwar 20 miljon euro. F'konferenza tal-ħabarijiet, il-Ministru għal-Politika Soċjali u Drittijiet ta' Tfal, Michael Falzon, u segretarju permanenti fl-istess Ministeru, Mark Musu, enfasizzaw fuq il bżonnijiet li kollom it-tfal f'pajizna qabel tibda s-sena skolastika ġdida. Għalek, din lajnuna kienet bdiet ta f'dan il-periodu sa' mill-2013, meta gvern laburista antiċ pal pagamenti biex il-familji Maltin ikollon fidejom tal-liħ lasijiet mistħoqa. Ġi kif b'kollox, 42.000 familja se jkunu għet jibbenefikaw minn investimenti ta' 15.7 miljon euro biex f'sena se jkunu gawdew minn 63 miljon euro. Din iżjeda ta' madwar 13 miljon euro fuq is-somma li natat is-sena l-oħra. mil ġimad diħlaw koll, Oċċin il familja se jkunu għet jirċivu ma l-erba miljon euro f-sussidi pala supplementari, biċ bekk dawn se jikunu jirċivu ammont komplessiv ta 16.5 miljon euro. Għaldaqstant, 62.000 familja se jkunu għet jirċivu ma 80 miljon euro fella allowances li ma jinkludux il-koll addizjonali, l-inwerk benefit, il-carers grant u child care bonus. Dawn l-erba tal-akħar jammontaw għal 60 miljon euro. B'kollox, il-gvern se jkun investa ma dwar 140 miljon f il-qasam. Il-Ministru Falzu għantenna kemmu importanti li jitkompla l-investiment f'dan is settur u għatfall tana. U li sostna li dakin wijet fil-manifest elettorali si kunet jitwetta matul il-leġizlatura. Pagamenti l-ħabbarnu ma kontinuazzjoni ta' dak li jinnan għamlu effettivament kemila di l-amministrazjoni ta' sena Għangu għat jinnħalsu ċil allowances il nifakkar li l-axar budget kienem zida ta' 150 euro għal-kull fil-sena. U għeddin u kon l-għamlu mu anticipati kif inna għamlu biex najtek qabel ma u il-famuza back to U investiment b'saxtu l-li għahna l-għenna għamlu fis soċjali l-qasam soċjali u dajem tit investi fiħ.